B'investiment ta' €2 miljun se jkunu qegħdin jitranġaw u jimbnew 7 toroq residenzjali f'Santa Lucia. F'konferenza tal-aħbarijiet oħra bit-tema Gvern għan-nies fejn il-Gvern qed ikun qalb il-komunitajiet jisma' x'għandhom xi jgħidu jindirizza l-isfidi tagħhom. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borge spjega kif ir-residenti ta' Santa Lucia apparti li se jibbenefikaw minn 7 toroq residenzjali ġodda tal-ogħla kwalità se jingħataw nifs aktar ħadrani permezz tal-Belvedere ta' Wied il-Garnaw li se jiġi msebaħ Batta Siġar u Arbuxell. Fil-fatt dan l-ispazju ħadrani fuq Wied Garnaw se jkunu ukoll sita apposta fejn ir-residenti jistgħu jgawdu l-mixja tagħhom fil-ħin liberu f'ambjent sabiħ, filwaqt li se jkun hemm kursijiet ġodda għaċ-ċiklisti. Noel Vella, il-kap tad-Dipartiment tal-Implementazzjoni fi ħdan Infrastruttura Malta, spjegalna kif din il-ġimgħa bdew ix-xogħlijiet f'dawret it-Turri li taqqat it-triq tal-Barrani ma' triq il-Prinjol. Issa din hija l-ewwel fażi, mbagħad wara jitlesta dal-xogħol hawnhekk fejn ħajkun isir ġifieri upgrading ta' servizzi fil-karriġġati, nsaħħu ġifieri il-bażijiet ta' triq u hekk ħankomplu għaddejjin biex xogħol ġod aktar toroq residenzjali. Hemm 6 toroq oħra ġifieri apparti dawn li ħajkun isiru, fosthom ħajkun isir ukoll upgrading tal-Belvedere wara li kien hemm konsultazzjoni mal-Local Council fuq kif ħajkun isir id-dissin. Min-naħa tiegħu il-Ministru Ian Borge sqar li l-irranġar ta' toroq joffri kwalità aħjar f'ħajja in-nies. Il-Gvern għan-nies għaliex il-Gvern qed jagħmel it-toroq residenzjali tan-nies. Il-Gvern ħar responsabilità f'idejh, qed jinvesti 100 miljun fis-sena biex jagħmel dawn it-toroq u dawn it-toroq qed ibidlu l-ħajja tan-nies. Ibidlu l-ħajja tan-nies għaliex ovvjament kulħadd jistenna li fit-triq fejn jgħix f'infrastruttura tkun xierqa. Fil-preżenza tas-Sindku Charmaine St. John ġie spjegat li infrastruttura Malta se terġa' tibni wkoll bosta toroq f'din il-lokalità. Fosthom triq il-Klematis, triq Dun Hemm f'Sut, triq il-Ġjaċinti, triq Stella Maris, triq it-Tulipan u triq iċ-Ċikwejra. Fl-aħħar sentejn fil-lokalità ta' Santa Lucia diġà saru 4 toroq oħra.